Minkejja li l-periti Maltina ta' għandhom numru ta' riservi dwar l-avviż legali maħruġ mill-Gvern għas-settur tal-kostruzzjoni, il-Ministru Borg jibqa' jinsisti li mhu se jbiddel xejn minnu. Hemm emendi proposti iva inkluż mill-Kamra tal-Periti, però fil-fema tagħna l-avviż legali huwa tajjeb. It-tweġiba tal-Ministru waslet ftit tal-ħin biss wara li l-Perit Simon Vella Lineker, President tal-Kamra tal-Periti, tenniet mill-ġdid li hemm diversi punti li ma ddaħħlux fl-avviż legali. Aħna ipproponejna wkoll xi emendi għall-avviż legali u nispera li fil-jiem li ġejjin inkomplu nistgħu diskussjonijiet biex l-emendi li qegħdin nipproponu mbagħad jekk jista' jkun jiġu maqbula. Dan wara li l-istess Kamra fl-ewwel reazzjoni tagħha kienet qalet li l-avviż legali ddaħħal baġla f'konferma ta' dan sa ġimgħatej wara u meta tawna aktar minn 1000 sit biex xogħol imwaħħal, il-Ministru Borg għadu jsejjaħ konferenza tal-aħbarijiet wara l-oħra biex iħabbar tibdil. Fl-aħħar żvilupp issa tħabbar li fuq proposta tal-Kamra tal-Periti se jinħoloq reġistru għal kuntratturi. Apparti dan, sa tmiem is-sena dawn iridu jkunu kollha liċenzjati. Madankollu s'issadu lanqas biss huwa magħruf kif se jsir il-proċess ta' reġistrazzjoni. Naħseb illi din hija deċiżjoni li rridu nieħdu mal-uffiċċju tal-BRO. Iżda minkejja l-proposti ċari tal-Kamra tal-Periti waqt konferenza tal-aħbarijiet, il-Ministru Borg ma ċċaqlaqx imqarbis pass mill-pożizzjoni tiegħu. Għandek il-Kamra tal-Periti li għadha qed tgħid li hemm proposti oħra laqqas ġew konsidrati. Allura dawn l-affarijiet kollha ma setawx ġew mitkellma bejn iż-żewġ partijiet qabel ħarġet ir-riforma. Għandek il-Gvern li qed nibqa' ngħid jiena fisem il-Gvern li din ir-riforma kienet riforma tajba u l-avviż legali huwa tajjeb kif inhu. Fid-dawl li l-Ministru Borg għadu qed jinsisti li mhu se jbiddel xejn mill-avviż legali u allura qed jinjora tal-bietu l-proposti tal-Kamra tal-Periti, dawn tal-aħħar sejħu laqgħa straordinarja oħra għal-ġimgħa. U fejn jidħlu l-iżviluppaturi minkejja li fl-ewwel reazzjoni tagħha l-MDA wkoll qalet li l-avviż legali sar baġla, issa jidher li bidlet femta minkejja li mill-istess avviż ma nbidel xejn.